rekindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira tal-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' San Pietru u tal-Bażilika ta' San Pawl ġewwa Ruma. Kif nafu dawn huma tnejn mill-erba' bażilċi importanti ħafna f'Ruma, Bażilika ta' San Pietru. Nafu għax narawha spiss ukoll hija Vatikan u il-Bażilika ta' San Pawl msejħa San Paolo for Lewura. Li għandhom speċjali wkoll ħafna dawn il-bażilċi huma li mibnija fuq fejn huma mitfunin, Bażilika ta' San Pietru fejn mitfun San Pietru u San Pawl fejn San Pawl huwa mitfun ukoll u allura hemm rabta kbira ma' dawn iż-żewġ qaddisin li huma għaddisin tant importanti fl-istorja tal-Knisja fil-bidu tagħha. Walhekk illum aħna nagħmlu l-anniversarju llum il-festa tal-dedikazzjoni tal-Bażilċi ta' San Pietru u San Pawl nitolbu l-Mulej biex isaħħaħ dejjem din ir-rabta tagħna mal-Knisja, San Pietru, is-suċċessur ta' San Pietru għall-Papa Franġisku, u San Pawl l-Apostlu tal-Ġnus li lilna Maltin waslilna l-fidi. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares Mulej il-Knisja tiegħek bil-għajnuna tal-Apostli kif hi bil-ħidma tagħhom bdiet taraf lilek. Hekk ukoll bit-talb tagħhom titqawwa dejjem fil-grazzja tiegħek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li jwallam jekk jiexu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara 3 xhur tlaqna fuq ġifen li kien għadda x-xitwa fil-gżira ta' Malta. Kien ġifen tal-Ixandra biġbija ta' Dioskuri fil-Prua. Inżilna Sirakuża fejn għadna 3 ijiem. Min hemm għaddejna max-xatt ix-xatt u wasalna Reġġju. Il-jum ta' wara qam rieħ minn nofsinhar u l-għada wasalna Putioli. Hemm sibna xi aħwa li stidnuna noqogħdu 7 ijiem magħhom u hekk wassalna Ruma. L-aħwa ta' din il-belt li semgħu bina ġew sal-forum ta' Apju u sa 3 virem biex jilqawna. Malli Rom Pawlu rat il-ħajr l-Alla u qawwa qalbu. Meta dħalna Ruma, Pawlu tawh il-permess joqgħod għalih b'suldat qassa miegħu. Pawlu dam joqgħod hemm għal 2 snin sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk kollha li kienu jiġu għandu, ixandrilhom is-saltna ta' Alla
u jallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej irrodu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Flimkien, il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien, il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena ifirħu u għannu. Flimkien, il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u biħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej sultan. Flimkien, il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Lilek u Alla infaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemgħa glorjuża tal-Apostli. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Wara li n-nies kienu xebgħu Ġesu minnu fih ġiel id-disċipli jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-reba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. U marawh miexi fuq il-baħar u twerru, dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżdu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb, jiena hu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu mulej jekk huwa int ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu, iżda meta ra li r-riħ kien qawwi beża', ħabad jereq u beda jgħajjat u jgħid salvani mulej. Malajr Ġesu mettidu qabdu bniedem ta' fidi żgħira qallu għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa nxteħtu imuħu qalulu tassew inti bin Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Nixtieq li din il-kelma li Ġesu jgħid id-disċipli tiegħu illum fl-Evanġelju skont San Mattew aħna nżommuha dejjem f'qalbna. U tkun hi illi tmexxina fil-ħajja tagħna. Din il-fiduċja sħiħa li Ġesu lilna jagħmlilna dejjem il-kuraġġ jgħinna biex nelbu il-biża' fil-ħajja tagħna. Ħanħarsu ftit lejn din il-ġraja sabiħa smajna fl-Evanġelju llum fejn l-ewwel nett lil Ġesu narawh jitlob. L-Evanġelju jgħid illi wara li bagħat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. Ġesu
naraw f'mumenti differenti tal-ħajja jitlob waħdu fis-skiet. U hawnhekk meta tela jgħid x'insar fil-għaxija kienu għadu hemm fuq waħdu. Għalih it-talb kien tant importanti, ma kienx talb iġri u ġerri, jew talb sempliċiment għax jgħid ħafna, imma talb waħdu fis-skiet fit-tul. U diġà għandna messaġġ sabiħ għall-ħajja tagħna kemm importanti għalina t-talb, it-talb mhux ħin mitluf, anzi hu ħin prezzjuż. U dan it-talb fis-skiet anki ċertu tul waħdu waħedna Alla bħalma Ġesu kien waħdu, lilna jagħmlilna ħafna ġid. Waqt li Ġesu kien qed jitlob, id-dixxipli tiegħu kienu fuq dgħajsa, l-Evanġelju jgħid li kienet f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellha r-riħ kontra. Allura id-dixxipli kienu hemmhekk f'din is-sitwazzjoni diffiċli. U hemmhekk raw xi ħadd ġej ħasbuh fantażma u fil-fatt kif rajna fl-Evanġelju kien Ġesu meta huma qabdu jgħidu bil-biża' għalilhom għamlu l-qalb jingħawu tibżgħu xejn. U rajna f'din il-ġrajja kif Pietru li ħafna drabi huwa li jitkellem l-ewwel għallu jekk huwa int ħaniġi sa fejnek. U meta Ġesu jgħidlu ejja, Pietru beda mixi leħ. Imma meta ra l-Evanġelju jgħid li r-riħ kien qawwi beża' ħabat jereq. Il-mument li Pietru tefa' ħarstu fuq Ġesu beda miexi leħ. Il-mument li neħħa ħarstu minn fuq Ġesu u beda jħares lejn il-baħar qawwi bir-riħ beda niżel l-isfel. Mument li kellu l-fiduċja f'Ġesu beda risaq leħ. Il-mument meta nħakem mill-biża' beda niżel l-isfel. Hemmhekk għandna mbagħad dik it-talba sabiħa li jagħmel Pietru meta jgħidlu salvani mulej u jsib lid ta' Ġesu li terfgħu ma tħallihx jinżel. Terfgħu u Ġesu jgħidlu u x'hekk jgħidlu biex jissaħħaħ fil-fidi ma jiddubitax imma jkollu fidi sħiħa fih. Din il-ġrajja kienet importanti ħafna għad-dixxipli u għall-ewwel insara. Għax l-ewwel insara kienu jħabbtu ruħhom ma' ħafna diffikultajiet. Mhux biss personali, ma anki biex jgħixu l-fidi tagħhom fis-soċjetà. U għalhekk kienu jaraw f'din il-ġrajja dan il-kuraġġ li jagħmlilhom Ġesu. Għamlu l-qalb jingħawu tibżgħu xejn. U kienu jiftakru xi ħaġa importanti ħafna għalina wkoll illum li meta aħna inqedu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu u niftakru li hu s-Salvatur tagħna, hemmhekk jagħtina l-qawwa biex nimxu l quddiem u nelbu id-diffikultajiet tal-ħajja. Dak tfisser timxi fuq il-baħar. Imma jekk aħna inneħħu l-ħarsa tagħna minn fuq Ġesu u nintrikbu minn ħafna biża' jew preokkupazzjonijiet u nibqgħu hemmhekk tassew nibdew nħossuna niżlin u mbagħad qed nerqu. Maħkumin mid-diffikultajiet, mill-problemi, mill-liebes tal-ħajja. Meta nħossuna hekk tajjeb li nagħmlu dik it-talba sabiħa
ta' Pietru, salvani mulej. Għax il-mulej qatt ma jħallina waħedna. Hawnhekk għaw din ġbija sabiħa meta nħarsu lejn din il-ġrajja ta' lit li Ġesu qiegħed biex jerfa'na. Lit illi lilna teħlisna mid-diffikultajiet u ma tħallinix nintrikbu mill-liebes tal-ħajja. Għax nafu li hu li salvana u hu li jgħinna biex nimxu l-qoddim fil-ħajja tagħna. U għalhekk tajjeb li nagħmlu din it-talba llum il-mulej biex aħna l-ewwel nett nkunu bħalu nista' talb. U t-talb ikun prezzjuż għall-ħajja tagħna. Imbagħad ukoll li dejjem inqedu l-fiduċja tagħna fih u s-Salvatur tagħna. U meta nħossuna tant maħkumin mill-biża', mid-dwejjaq, mid-diffikultajiet tal-ħajja, inqedu l-id tagħna fl-id tiegħu. Għax nafu li hu jerfana, li hu jgħinna biex ma dak li diffikultajiet ta' madwarna, dak li nħabtu wiċċna miegħu ma jħallinix niżli l-isfel fil-ħajja imma jgħinna biex nimxu l-qudiem. Nitolbu l-mulejt il-grazzja li l-id tagħna tkun dejjem fl-id tiegħu. Nesqu issa tal-bit tagħna lill-Alla b'fiduċja kbira li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għina biex tkompli xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Fit-tifkira tal-dedikazzjoni tal-Bażilċi ta' San Pietru San Pawl f'Ruma l-hum mulej niftakru f'dawn il-qaddisin kbar u biex iżommna dejjem fl-istess spirtu tagħhom maqudin ħaġa waħda mal-Knisja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna jkunna dejjem din il-fiduċja sħiħa tagħna fik għal bid-diffikultajiet u l-problemi tal-ħajja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li jagħtuhom is-servizzu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjeta tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqaħħom fi ħdanek ta' il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Mulej aħna għaddejja tiegħek nofrulek dawn id-doni biex tagħtina l-grazzja li nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-verità tiegħek
u nżommuha bla mit-tifsa kif għaddewilna l-Apostli San Pietru u San Pawl bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix waħed għall-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tiwassibha tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ossanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmen ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Alla Marija, ma' San Giusepp, ma' San Pietru u San Pawl, l-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk daħ fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina, la daħanniex fi tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li intrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżżejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej il-poplu tiegħek imwetta bil-ħobs tas-sema jifraħ bl-apostli San Pietru u San Pawl li jint tajtomna biex imexxuna u jħarsuna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Fondazzjoni SEP hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEP, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum sta li napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEP u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolmu li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEP qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Nofru dan ir-rożarju llum għall-anzjani kollha fid-djar tagħhom jew fid-djar fejn għaw flimkien biex il-Mulej jagħtihom l-għajnuna jgħixu l-anzjanità faqda miegħu u b'imħabba sħiħa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba ta' Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubbietna bħalma naħfru l-minwaħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina d-dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubbietna bħalma naħfru l-minwaħati għalina,
iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Ommalla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob Om għalina. liżjed safja. Itlob Om għalina. liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina.
Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk din gawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija din Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, idfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, u mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja iħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.